Fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna rreġistra 110 każi ġodda ta' COVID-19 fil-waqt li fiequ 161 persuna. Biex bekk il-każi attivi f'pajjiżna bħalissa huma 2103. Sa issa Malta rreġistrat 8464 każ pożittiv fil-waqt li fiequ minn din l-imxija 6049 persuna. Mill-każijiet li tħabbru 26 huma qraba ta' każi pożittivi, 9 huma kollegi ta' każi pożittivi, 4 huma individwi li kellhom kuntatt dirett ma' każi pożittivi u 2 każi minn avvenimenti soċjali. Dan ifisser li l-każijiet l-oħra aktar minn nofs l-ammont imħabbar ma jafux minn fejn ħadu l-virus u allura huma meqjusa bħala każi sporadiċi. Il-vittmi kawża ta' dan il-virus f'pajjiżna telaw għal 101, bl-iżgħar vittma jkun raġel ta' 46 sena. Dan meta l-Prim Ministru baqa' jirrepeti li s-sitwazzjoni tinsab taħt kontroll. Konferma li s-sitwazzjoni għadha taħt kontroll. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. Intant is-sitwazzjoni fl-isptarijiet ta' Malta jidher li mhux qed toħroġ b'mod ċar fir-rapporti tal-COVID-19 miċ-Ċentru Ewropew għall Prevenzjoni u l-Kontroll tal-Mart minħabba li l-informazzjoni provduta mill-awtoritajiet lokali mhijiex ta' kwalità tajba. L-CDC, l-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea, tippubblika rapporti ta' kuljum u ta' kull ġimgħa dwar il-pandemija madwar l-Ewropa u pajjiżi oħra. Jidher li fl-aħħar rapport m'hemm l-ebda dejta dwar l-isptarijiet ta' Malta u dħul ta' pazjenti fit-taqsima tal-kura intensiva fl-isptar Mater Dei. Ironikament fl-aħħar ġimgħat l-awtoritajiet tas-saħħa ipprovdew aġġornamenti ta' kull ġimgħa dwar in-nies fl-isptarijiet, speċjalment minħabba li n-numru kompla dejjem jiżdied.